Lodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum it-tnejn 15 ta' Novembru immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja qed tfakkar lil San Albertu l-Kbir, Isqof u wieħed mid-dutturi tal-Knisja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Namlu llum it-tifkira ta' San Albertu l-Kbir, dan il-qaddis li jgħix fis-seklu 13, twilet il-Ġermanja, studja Padova u Pariġi, kien bniedem ta' erf kbir u fost l-istudenti tiegħu għax kien jgħallem f'diversi postijiet kellu anke lil San Tomas. Mbagħad anke sar Isqof ta' Regensburg għal xi żmien baqa' magħruf proprju għal ħidma tiegħu ta' tagħlim u għal kitba tiegħu ta' erf kbir. Nirringrazzjaw l-Alla ta' dan l-Isqof u duttur tal-Knisja u nitolbuh li l-Mulej dejjem jagħtina l-erf tiegħu li jwasslilna wkoll permezz ta' nies bħal San Albertu l-Kbir biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla. Dawn ta' kun min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tawwant l-Isqof San Albertu għamiltu tassew kbir, għax bik ara fil-aqqa tajjeb flimkien l-erf tad-dinja mal-fidi mqazza. Għamel inħadnu sewwa t-tagħlim li utana biex l-erf tad-dinja aktar ma jikber f'kull ferħa tiegħu aktar jgħinna narfuk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ għerq mill-ar Antioku Epifani bien is-Sultan Antioku qabel ma beda jsaltan fis-sena 137 tas-saltna tal-Grigi kienu mużmuma bran fruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies rinnegati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: Ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna, għax kemm ilna l-ikstirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inoġob u ndaħlu xi wħud mill-poplu u marru għand is-sultan u danthom is-seta li jdaħħlu d-drawwiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili. Neħħew is-sinjali taċ-ċirkunċiżjoni u ċaħdu il-patt qaddis. Daw jitħaltu mal-ġentili u biju ruħhom għal-ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-koll kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Il-ġnus kollha għadu għad-digriet tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lill-allat folost u kisru jum is-sibt. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145 Antioku talla l-idolu, profanazzjoni u ħerba fuq l-artal u hekk ukoll tella artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzezz. Il-kotba tal-liġi li rnexxielhom isibu għamluhom b'ċejjeċ u ħarquhom. Kull min kienu jsibulu xi ktieb tal-patt jew inkella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digriet tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom
li ma jiklux ikel imniġġes u ma għażlu li jmutu basta ma jitnizzux bikel ipprojbit u ma jipprofonawx il-pat qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Mulej għatin il-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Mulej għatin il-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nada pal-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mejta l-quni, imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Mulej għatin il-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisni mill-moħqrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Mulej għatin il-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħżiena s-salvazzjoni għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara l-dawk li ħallewk u nistkarrahom għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Mulej għatin il-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Waqt li Ġesu kien riesaq lejn Ġeriko kien hemm wieħed ama bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Dan sema il-kontra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Dawk li kienu mexjin quddiem bdew iċanfruh u jsiktuh. Immu aktar is-sokta jgħajjat bin David ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u ordna li jresqulu quddiemu. Meta resaq saqsih, xi trid nagħmillek? Li nara mulej wieġbu dak. U Ġesu qallu, ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' mixi warajh jagħti glorja lill-Alla u l-poplu kollu li radan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hija talba tas-sew sabiħa dik li għamel dan l-ama Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Dana kien mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. U din it-talba għamilha mhux darba imma aktar minn darba Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Ħanħarsu ftit lejn din il-ġrajja u naraw ukoll x'tallimna għal ħajjitna. Ħanħarsu lejn dan il-bniedem għama l-ewwel. Dan kien bniedem jgħid l-Evanġelju fil-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Bniedem vulnerabbli, bniedem fil-bżonn ta' għajnuna, imma li ma qatx jitħassar lilu nnifsu u jibqa' hemm, imma ra x'hemm bżonn jagħmel biex ikun aħjar, biex ifieq. U għalhekk kien bniedem determinat, tantu hekk illi laqqas
ħalla l-ostakli li kellu, d-diffikultajiet, ifixkluh minn dan imma b'determinazzjoni rrid illi Ġesu jfejqu. U kien bniedem ukoll li kellu din il-fidi f'Ġesu, anke jekk ma kienx raħ, ma kien sema bih, kellu fiduċja illi Ġesu jfejqu. Għalhekk f'dan il-bniedem naraw il-fidi f'Ġesu illi jfejqa, li jsalva, imsieħba ma' din id-determinazzjoni. Ħanħarsu ftit lejn il-kotra tan-nies. Dawna kienu mixjin fejn kien Ġesu, imma dawn għalihom dal-bniedem kien fil-ġenb tat-triq u ma kellhomx f'qalbhom laqqas illi b'xi mod jgħinuh, iħalluh fil-ġenb tat-triq. Mhux biss, imma meta beda jgħajjat b'talba biex Ġesu jgħinu, bdew isiktuh u jċanfruh. Mhux biss menuhx biex jasal għand Ġesu, imma rridu iħallu hemmhekk fil-ġenb, jiskot. Li turik illi il-kotra tan-nies tista' kultant tkun żbaljata kieku hawnhekk għal dawk in-nies għamlu isu indaġini serve hekk. Għandna ngħinuh li dal-bniedem li qiegħed hemmhekk fil-ġenb tat-triq, parti kbira kienu jwieġbu le, ħallu hemm. Kienu jkunu żbaljati kif kienu żbaljati. Għaliex il-kotra tan-nies mhux dejjem turik x'inhu sewwa, anzi ġieli hija ostaklu biex tasal għal dak li hu sewwa. Ħanħarsu lejn Ġesu. Ġesu illi dejjem huwa ta' qalb ħelwa, sensittiv għan-nies u hawnhekk narawh avolja miexi bil-kotra tan-nies madwaru, imma għalih kull persuna importanti u dak il-bniedem fil-ġenb tat-triq emarġinat. Għalih huwa importanti. U għalhekk Ġesu jieqaf u nutaw kif jagħmel il-miraklu bliema sensitività u mħabba. L-ewwel jgħid lin-nies biex isejħulu, biex iresquh leħ. L-istess nies li provaw isiktuh ġalhom iresquh leħ. Imbagħad Ġesu jistaqsih, xi trini nagħmillek? Forsi aħna ngħidu mhux ovvja x'kellu jagħmillu, ma Ġesu ma rridx jaqbad u jagħmel il-miraklu u jeħles, rrid illi jisma' lilu, jidħol dan id-dialogu ta' mħabba miegħu, jisma' lilu biex imbagħad jista' jgħidlu tassew il-fidi tiegħek salvatek u għalhekk ifejqu bil-kelma tiegħu. U Ġesu mhux biss taħ id-dawl, dan huwa sabiħ ukoll f'din il-ġrajja, mhux biss taħ id-dawl f'għajnejh biex jista' jibda jara, imma taħ ukoll id-dawl tal-fidi biex jimxi warajh. Fil-fatt l-Evanġelu jispiċċa li dak baqa' mixi warajh jagħti glorja lil Alla. Aħna u nirriflettu fuq din il-ġrajja sabiħa nixtieq nagħmel dawn it-talbiet jiena, aħna nħarsu lejn dal-bniedem Ama, nitolbu mulej biex isaħħaħ fina l-fidi fih li salvana u jagħtina wkoll id-determinazzjoni biex nagħmlu dak li hu sewwa. Aħna nħarsu lejn il-kotra tan-nies, nitolbu mulej biex qatt ma nħallu lill-oħrajn x'jaħsbu l-oħrajn, x'jagħmlu l-oħrajn ifixkilna milli nagħmlu dak li hu sewwa. Ikun ostaklu bejna u bejn Ġesu jew bejna u bejn il-bniedem li huwa fil-bżonn. U aħna nħarsu lejn Ġesu, nitolbuh mulej biex jagħtina qalb bħal tiegħu, mimlija mħabba, sensitività għal kull minnu fil-bżonn u b'rispett sħiħ lejn id-dinjetà ta' kull persuna.
Jew issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu tifkira ta' San Albertu l-Kbir, nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju tiegħu dejjem naqdu flimkien l-erf tad-dinja mal-fidi, mal-erf li jiġina mill-fidi fik nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina qalb tiġbaħ lil tiegħek mimlija imħabba u sensitività li kull persuna speċjalment lejn dawk li huma l-aktar fil-bżonn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu wkoll għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz biex tgħinhom fil-qadi tal-missjoni tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jsegwu anki din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa minn diversi postijiet fid-dinja, nitolbu għalihom għall-familji tagħhom biex il-mulej jkompli jberikhom u jħarishom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex it-tfal u żgħażagħ ikollhom l-opportunità illi jiżviluppaw it-talenti tagħhom u d-doni li Alla tom u jagħmlu dan dejjem bi gratitudni kbira lejn Alla nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fih ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbir biex bihom naqilgħu lajnuna ħnina li aħna nittamaw minn għandek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbir inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issa ħaħa fl-erb bit-tanim li xandar u tilqa' talb li għamillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' nanġu l-qaddisin kollha ntennulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għallek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-kon nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Albertu l-Kbir u l-Qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missilli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sant nagħtek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħannix fit tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Tanu il-ħaruf talla, tanu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla ta' ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulija Alla tagħna int tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur il-website vjaġġ.knisja.mt. Offru dan ir-Rożarju b'ringrazzjament l-Alla għal tant talenti u doni sbieħ li ta' l-itfal u żgħażagħ u biex huma iħadmuhom dejjem bi gratitudni kbira leh. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat tal-tana ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tobita ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubieta ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarista minnar tal-infern u ġeneraw kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina.
Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xibba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Alberto l-Kbir, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.